Min rapport tal-Unjoni Ewropea fl-aħħar jiem jirriżulta li l-previżjonijiet ekonomiċi li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu mhumiex realistiċi. Dwar dan tkellem il-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt il-programm dis-sett fuq ix-xandir nazzjonali. L-Unjoni Ewropea qalet li s-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija ħad tikber b'1.5% u fl-2014 ħad tikber b'2%. Jekk itħares lejn il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u l-costings li ppreżentaw, joħroġ illi il-Partit Nazzjonalista qed jibassar illi biex il-programm elettorali tiegħu jkun fattibbli qed jibassar tkabbir ekonomiku ta' 2.3% fl-2013 u ta' 2.4% fl-2014. Nerġa' nirrepetilek id-differenza li hu qed tgħid li fit-2013 l-ekonomija ħad tikber 1.5%. Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li ħad tikber 2.3%. F'termini ekonomiċi dan mhux ftit dan a miss of a mile. Joseph Muscat qal li dan ifisser li jekk il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun elett fil-gvern ikun hemm tliet possibilitajiet. Ifisser illi all things being equal, il-Partit Nazzjonalista jekk ħajwettaq il-pjani elettorali kif ikun qiegħed jiġi elett u jwettaq il-pjani elettorali tiegħu ħajkun qiegħed jiżbanka il-kaxxa ta' Malta. Iż-żewġ għażliet l-oħra li għandu huwa jew li ma jwettaqx il-wedit li qed jagħmel jew inkella li jżid it-taxxi. Issa l-ispjegazzjoni trid toħroġ min-naħa tal-Partit Nazzjonalista. Al kontrarju, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista preżenta manifest elettorali b'20 priorità bbażat fuq tkabbir ekonomiku li qed ikun previst mill-Unjoni Ewropea u mill-Fond Monetarju Internazzjonali. Min-naħa tagħna aħna fejn x'għamilna differenti. Li għamilna differenti u li dak il-projections tal-Unjoni Ewropea fil-fatt li jagħtuna l-comfort hija li aħna ma ħriġniex b'workings interni imma ħadna ir-rata ta' tkabbir ekonomiku li qed jipprevedu il-Kummissjoni Ewropea u l-IMF, illi allura tfisser il-programm tagħna huwa aktar realistiku. U għalhekk id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Joseph Muscat kellem dwar il-ħolqien tal-impjiegi, semma kif il-mira ta' pajjiżna hija li sal-2020 ir-rata ta' parteċipazzjoni fid-dinja tax-xogħol tkun ta' 75%. Il-mexxej Laburista spjega fid-dettall it-tema ta' Malta tagħna l-koll. Qal li din mhijiex se tkun biss kwistjoni ta' ħatriet imma wkoll viżjoni politika fejn l-aqwa mħuħ tal-pajjiż jaħdmu flimkien. Semma bħal-eżempju l-ħidma għal tkabbir ekonomiku u l-ħidma tal-Presidenza Ewropea. Qal li hawn irid jara l-involviment tal-Oppożizzjoni ta' dak iż-żmien għaliex il-Partit Laburista mill-Gvern se jkun qed jaħdem ma' kull min irid jaħdem miegħu. Joseph Muscat kellem ukoll dwar l-aħħar żviluppi fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt u r-regal li rċieva l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech. Naħseb li ġie stabbilit huwa dan il-fatt illi sa l-ġimgħa l-oħra l-Ministru Fenech qed jgħid li qatt ma ltaqa' mas-Sur George Farrugia u l-bieraħ ammetta li ltaqa' miegħu għal darbtejn. Darba minnhom ukoll dwar tender tal-Ene Malta. Sal-bieraħ tlula qiegħed jgħid illi qatt ma rċieva l-ebda regali minn għandu, l-bieraħ qal illi r-regal ġabulu huwa d-dar imma ma kienx tiegħu kien tal-mara ta' ħuħ jekk fimt sewwa. Jiġifieri fil-verità l-Ministru Fenech it-track record tiegħu rridu naraw. Anqas minn ġimagħtejn il-bogħod mill-ġurnata tal-elezzjoni ġenerali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-aġenda tiegħu se tkun li jmexxi l quddiem il-prijoritajiet elenkati fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista.